Flimkien irridu ninvestu għas-soċjetà ta' għada, irridu nfasslu aħna il-futur illi nixtiequ fejn ma nistgħux inkunu reattivi iżda nkunu proattivi. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia meta ndirizza webinar li ttella mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Newsbook dwar id-dinja ta' wara l-COVID. Mek bħala pajjiż jirnexxilna impoġġu fuq mejda waħda, impoġġu fuq imwejjed fejn inkollu. Flimkien jirnexxilna nagħmlu effort illi verament nkunu kapaċi nkunu first to market. Adrian Delia qal li ftit konna nimmaġinaw li dan il-virus kien se jkun l-akbar tfixkil li konna se niltaqgħu miegħu fi żmienna. Għalhekk huwa importanti ferm li jkun hemm strateġija għal wara l-COVID li tinbena fuq konverġenza nazzjonali. Challenges li ċert illi jekk naħdmu flimkien kapaċi nirrispondu għalihom u kapaċi nkunu verament minn ta' quddiem illi meta nkunu ħirġin minn dan il-perjodu illi tinsejħulu il-COVID period Malta verament turi l-aġilità u l-flessibilità ta' nazzjon żgħir iva imma rikk fir-riżorsi tagħha tal-abbilta li tikkompeti fid-dinja kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza l-fatt li l-mudell ekonomiku għandu jkun ibbażat fuq l-abbilta tal-ħaddiema fejn hemm bżonn li ninvestu fihom ħalli nikkreaw oqsma li huma ta' valur miżjud. Evolvu illi niżviluppaw illi nkunu world leaders f'dawk li huma teknoloġiji illi ħajjikkreaw id-dinja r-realtà l-opportunitajiet tax-xogħol ta' għada. Imma x'opportunitajiet tax-xogħol? Statistika turi illi dak illi kellu jkun sas-sena 2030 pratikament li żbilanċ favur din id-darba is-self-employed u nimxu allura minn realtajiet ta' impjiegi madwar id-dinja illi jkunu f'impjieg u dawk illi jiġu f'self-employed. Illi issa ħajaġlu ferm iktar u li fi ftit snin ħajkollna kważi 70% tad-dinja illi minflok ikunu impjegati ma' xi ħadd ikunu self-employed. Waqt l-istess seminar il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Finanzi Mario De Marco saħaq fuq l-importanza li jkun hemm politika ta' solidarjetà fejn ħadd ma jibqa' lura. Mario De Marco saħaq fuq il-bżonn ta' ekonomija li tkun ibbażata fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. F'dan il-webinar ħadu sem diversi persuni distinti kif ukoll imsieħba soċjali. Ipparteċipaw ukoll il-Prim Ministru u l-Arċisqof Charles Cicluna li enfasizza fuq l-importanza li s-soċjetà tkun imsejsa fuq is-sostenibilità u solidarjetà.